m'għandha xejn mill-knejjes barokki li nsibu mxerdin ma' Malta u Għawdex. La fiha kampanari u lanqas kopla. Hija ispirata mill-Girin tondi li f'dawn l-inħawi huma komuni. Dan huwa li jagħmel il-Knisja tal-Manikata ikona tal-arkitettura moderna. Għal diversi snin din il-binja ġiet rikonoxxuta bħala l-aqwa eżempju ta' arkitettura li taqgħad flimkien ir-relazzjoni bejn il-bini u l-kuntest tal-madwar. Iżda bħal sajjetta fil-Bnazzi 15 ilu il-MEPA approvat żvilupp biex mal-Knisja jinbena maħżen u kamra lezzjonijiet reliġjużi u edukattivi. Il-permess approvat ġab miegħu stmerrija minn qatt ta' ambjentalisti u persuni mitla tal-kultura. Tkellimna mal-perit Richard England illi kważi 50 sena ilu kien iddisinja din il-Knisja. Ovvjament b'ċertu dispjaċiru għaliex waħda mill-affarijiet li nixtieq nagħmel punt fuq huwa li il-MEPA għandha bżonn tħares ukoll biex tippreserva bini li ġie mibni fl-aħħar 50 sena jew dak il-perjodu. Ma jistax ikun li nagħmlu conservation orders biss fuq affarijiet li huma iktar minn 100 sena għaliex inkella fil-futur maħniex se jkollna l-istorja. Fil-waqt li l-case officer tal-MEPA kienet irrakkomandati li l-permess m'għandux jinħareġ, il-bord tal-MEPA iddeċieda mod ieħor. Il-bini stess li huwa veru taħt l-art, però jikkompromessa ħafna il-pjazza tal-Knisja għaliex hemm skylights li huma iktar minn 4 metri fit-tul li dawn ovvjament jirrovinaw l-ambjent kollu ta' dik il-Knisja. Il-perit Richard England ikkritika d-dokumenti li ġew ippreżentati lil MEPA u li fuqhom ittieħdet id-deċiżjoni. Il-pjanti huma biex ngħid hekk ftit ħafna 3 biċċiet karti. Il-Knisja tal-Manikata bdiet tinbena fl-1962 u x-xogħol dam sejjer għal tul ta' żmien minħabba li l-komunità kienet waħda żgħira imma l-ispejjeż kienu kbar. Il-Knisja kienet għamet madwar 20,000 lira Maltin u l-bini tlesta fl-1972. Fl-1975 il-Knisja li tagħmel parti mill-Mellieħa saret parroċċa.